Il-fosos tal-Florjana jinsabu l-lesti biex l-erba fil-axija jilqaw l-artisti rinomati Robbie Williams, Gigi D'Agostino u Aiden fi spettaklu mużikali ieħor li mistenni jalaq l-istaġun tas-sajf fil-Gżejjer Maltin. L-ewwel edizzjoni ta' After Sun Festival qed issir bil-kollaborazzjoni tal-Awtorità Maltija Turiżmu l-kumpanija Great Company Limited. Il-kap eżekuttiv ta' Great, Mark Gregg, spjega li għandu miri ċari għal dan il-festival li mill-lejl wieħed jikber għal festival mifrux fuq medda ta' 3 ijiem matul is-snin. After Sun huwa festival li nħoloq għall-ewwel darba u ser isir għall-ewwel darba nhar l-erba' li ġej. L-idea u l-anaħħari ta' dan il-festival u li ikollna entertainment ta' skala internazzjonali fix-xahar ta' Settembru. Min-naħa tiegħu iċ-chairman tal-MTA Charles Manjon qal li dan il-festival qed ilaqqa talent internazzjonali ma' dak Malti. Però l-iktar importanza tiegħu attivitajiet bħal dawn u għalhekk l-MTA tgħin u tħeġġiġhom huwa l-fatt li nlaqgħu l-komunitajiet, għandna l-komunità Maltija, il-host Maltin li jilqgħu tant turisti. Konna dik il-mixela ta' turisti mill-kontinent Ewropew u anke minn barra l-Ewropa li għamlu serata flimkien jintegraw f'komunità internazzjonali. B'rabta ma' dan il-festival il-kumpanija Malta Public Transport ħabbret li se tħaddem servizzi speċjali għal dan il-festival b'xejn għal kull persuna li għandha tal-linja card. Aktar aġġornamenti se jkunu disponibbli fuq il-mezzi soċjali tagħha.